Xi kultant tagħmel mistoqsija u skont il-mistoqsija tirċivi risposta, jekk tagħmel mistoqsija ħażina tirċivi risposta ħażina. Tagħmel mistoqsija tajba biex tirċivi l-mistoqsija tajba. Xi kultant aħna nistaqsu ma x'inhi l-Ewkaristija? U dik hija l-mistoqsija ħażina. Aħna rridu nistaqsu x'inhu l-Ewkaristija? Minu l-Ewkaristija? Għaliex ovvjament jekk aħna nagħmlu din il-mistoqsija minu l-Ewkaristija, ir-risposta hija ovvja. Ir-risposta hija Ġesu. U allura rridu ngħidu mela minu Ġesu. L-Ewkaristija hija Ġesu. Fl-ewwel sekli tal-Kristjaneżmu, il-Knisja kellha tikkumbatti ma' żewġ ereżijiet importanti ħafna, kbar ħafna. Dik l-ereżija tal-Arjani illi kienu jgħidu kif jista' jkun Alla jsir bniedem. Mela Ġesu kien bniedem veru, kellu l-grazzja tal-Alla kollha miegħu, imma ma kienx veru Alla, u din kienet ereżija. It-tieni ereżija, il-kontrarju tagħha tad-doċisti, illi kienu jgħidu illi Ġesu huwa l-ben tal-Alla. Però l-ben tal-Alla xorta kienu jgħidu bħall-Arjani, ma kif jista' jkun l-ben tal-Alla jsir bniedem. Mela allura kien l-ben tal-Alla li der bħala bniedem, ma kienx veru bniedem, imma der, kull ma kellna apparenza. Sar-raba seklu, il-Knisja kienet ċara u ferma fuq il-fid tagħha f'Ġesu bħala bniedem u Alla. Iż-żewġ naturi maqudin fih. Ġesu huwa veru bniedem u veru Alla. Mela jekk l-Ewkaristija hija Ġesu, ifisser li hija Ġesu bniedem bil-ġisem, bid-dem u bir-ruħ u hija Ġesu veru Alla bid-divinità tiegħu. Fil-konsagrazzjoni dan il-miraklu kbir li jseħħ meta s-saċerdot jagħmel dak li qalilna Ġesu għamlu dan b'tifkira tiegħi u jaqbad il-ħobs u l-inbiti jgħidilna ħudu u kulu dan huwa ġismi f'isem Ġesu. Ħudu u xorbu dan huwa demmi. Dak li jibqa' dak minn dak il-ħin mill-ostja u mill-inbit huma l-proprjetajiet esterni tagħhom. Jiġifieri l-ostja tibqa' tidher ostja, tibqa' tintiem ostja, l-inbit jibqa' il-kulur tal-inbit u jibqa' jintiem inbit. Però dik l-ostja issir il-ġisem ta' Ġesu. L-inbit isir id-dem ta' Ġesu. Il-ġisem ta' Ġesu. Il-ġisem ta' Ġesu. Wieħed forsi jara stramba din, ma kif il-ġisem ta' Ġesu. Bl-Adam, bl-Adam, bil-laħam, bil-laħam. Il-veru ġisem, l-istess Ġesu. Ma ninsewx Ġesu però li huwa rxuxtat. Illum Ġesu li huwa rxuxtat. Aħna disgrazzjatament fl-istqarrija tal-fidi tagħna, fil-kredu tal-Apostli, aħna ngħidu nemmnu fil-qawmien mill-imwiet. U din taħarbilna aħna xi tfisser inqumu mill-mewt, il-qawmien mill-imwiet. Il-kliem oriġinali bil-Latin tal-kredu tal-Apostli illi disgrazzjatament fil-Malti ma jidirx huma carnis resurrectionem. Jiġifieri nemmen fil-qawmien tal-ġisem. Aħna nemnu meta nemnu fil-qawmien, nemnu fil-qawmien anke tal-ġisem tagħna. Il-ġisem tagħna. Mhux tqum ir-ruħ tagħna, il-ġisem, dan il-ġisem se jqum. Ovvjament se jqum San Pawli jgħid kif se tkun din il-biċċa xogħol ma nafux. Imma dan huwa dak li nemnu. U dan huwa dak li nsibu fl-Ewkaristija. Fl-Ewkaristija Ġesu sħiħ bil-ġisem, bid-dem, bir-ruħ u bid-divinità. Huwa l-istess Ġesu illi tnissel fil-ġuf ta' Marija. Huwa l-istess Ġesu illi tammet fi xmara Ġordan. Huwa l-istess Ġesu illi ġara mal-Palestina jippridka ifejjaq il-morda jqajjem il-mejtin jeħles l-imxajtnin. Huwa l-istess Ġesu illi ta' ħajtu xerred demmu fuq is-salib. Huwa l-istess Ġesu illi wara 3 ijiem għam il-mewt u jinsab fuq il-lemin ta' Alla l-Missier.